Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kien xhieda ħajja tal-mentalità tal-partit li jrid ipoġġi fiċ-ċentru tiegħu liż-żgħażagħ. Star dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija waqt li għamal Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ. Biż-żgħażagħ preżenti ppreżentawlu 6 dokumenti b'temi differenti u diversi proposti. Adrien Delija refera l-ammont konsiderevoli ta' żgħażagħ illi nataw l-opportunità li jindirizzaw u jkunu protagonisti tal-Kunsill Ġenerali. Għalli dan sar għaliex jemmen illi żgħażagħ kapaċi u għandhom ikunu katalisti tal-bidla fiħdan il-Partit Nazzjonalista biex eventwalment ibidlu wkoll il-pajjiżna. Akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar lill president tal-KNZ Michael Piccinino li kien elett fil-bord tal-Forum taż-Żgħażagħ Ewropej. Adrien Delija qal li din hija ħatra li ġib ġieħ lil Malta. Minnaħat jew Piccinino appella lil partiti politiċi biex jikkunsidraw il-proposti li jagħmlu l-membri tal-KNZ, xi ħaġa li Adrien Delija wiegħed li se jagħmel breqqa. Wara din il-laqgħa, fil-jiem li ġejjin il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ mistenni jippreżenta d-dokumenti tiegħu wkoll lill-President u l-Prim Ministru.